Fellu il-25 sena mill-mewt ta' Baldassar Facciol li matul ħajtu serva bħala kap tal-Kamra tan-Nar ta' San Sebastian f'Għall-Qormi. Il-Kunsill fl-istess lokalità ħaseb biġnien fil-viċinanzi jiġi dedikat lilu u l-kontribut kbir li ta' permezz tal-ħidma piroteknika tiegħu. Ġnien Baldassar Facciol ġie inawgurat mis-Sindku Dr. Josef Mazzini Vento fil-preżenza tal-Kunsillieri u membri tas-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Sebastian u membri tal-Kamra tan-Nar fost oħrajn. Dan il-ġnien huwa spazju ieħor miftuħ għal residenti qriema li ġie finanzjat mill-Kunsill Lokali bl-għajnuna tal-Fond tal-Iżvilupp Urban. Il-Kunsill ra li l-ġnien isir aċċessibbli għal kulħadd biex ikun jista' jitgawda kemm it-tfal kif ukoll l-adulti. L-Arċipriet tal-Parroċċa San Sebastian Dun Ewkarist Zammit bierek dan l-ispazju l-ġdid u awgura li dawn ikunu żoni biex jitgawdew mill-pubbliku f'sens ta' paċi bejn kulħadd. Is-Sindku qal li kien xieraq li dan il-ġnien jissemma l-Baldassar Facciol u jiġi inawgurat proprju fil-25 sena minn mewtu waqt li dalwaqt se jiġi inawgurat ġnien ieħor fil-lokal iddedikat għall-eks pirotekniku ieħor li mexxa il-Kamra tan-Nar ta' San Ġorġ. Flimkien ma' dan l-avveniment ser ikollna avveniment ieħor ukoll fit-23 ta' April fejn ġnien ieħor in-naħa ta' San Ġorġ, preċiżament in-naħa tal-Blat, ser jissemma għal tal-Mejlaq li kien ukoll il-kap tal-Kamra tan-Nar ta' San Ġorġ.